b'dak li qegħdin jagħmlu l-MPs tal-Partit Nazzjonalista qegħdin litteralment jaraw samneħirhom, għaliex at the end of the day, jekk jiġri xi ħaġa fil-konfront ta' Malta, il-ħsara l-assessir lill-Partit Laburista, l-assessir lill-Gvern Laburista, l-assessir lill-Prim Ministru individwali, il-ħsara sejba tuha il-nies fid-djar tagħhom, il-familji tagħna u l-ħaddiema Maltin Għawċin li kull filgħodu jridu jqumu għax-xogħol u li jirċevu l-paga fl-aħħar tax-xahar. Kemm il-darba ippruvajna ntaffu dak li l-MPs tal-Partit Nazzjonalista rridu li jinkiteb. Riċentement ittieħed vot fuq riżoluzzjoni dwar pajjiżna u flimkien anki mal-delegazzjoni tal-Partit Laburista ħdimna biex il-kliem li kien hemm f'dak il-paragrafu jinbidel kompletament għaliex jiena muster naċċetta lalli noqgħod spalla ma' nies li jridu li jiskatt artiklu 7 fil-konfront ta' pajjiżna u lanqas li jkun hemm dak it-tip ta' diskors fil-konfront ta' pajjiżna. U jiena kommessa kif għamilt f'dawn l-aħħar 5 snin li fi snin li ġejjin fejn ikun hemm bżonn li nqum u nitkellem favur pajjiżi nagħmilha kif għamilta kemm il-darba, fejn hemm bżonn li b'nies bħala Anna Gomez ikunu qegħdin jgħidu ċertu affarijiet li jagħmlu ħsara lill-pajjiżi inqumu weġiba. U għanna naċċertaw ruħna li kemm jista' jkun minn dawn is-sitt membri parlamentari Ewropej, ikonna parlamentari Ewropej li jġbdu l-istess ħabel favur pajjiżna.